One Television din is-sena jixtieq ħajja l-awtur u kittieba kollha sabiex jieħdu sehem f'kompetizzjoni. Kompetizzjoni imma ta' stejjer osra. L-iskop mhux biss biex inħajru awtur ġodda jiktbu għat-televiżjoni, imma anke dawk l-awtur stabiliti li għadhom qatt ma pruvaw jagħmlu dan jew kellha ma jagħmluh biss. Il-kompetizzjoni qed issir biex finalment jintażlu grupp ta' stejjer bejn il-5 u 10 minuti biex imbagħad jittellgħu bħala sensiela ta' stejjer osra t-televiżjoni. L-informazzjoni kollha flimkien mal-applikazzjoni u r-regolamenti tistgħu ssibuhom fuq il-website tagħna jew inkella qabżu qabża saw One Television il-Marsa u ġbruhom reception. Stejjer b'temi differenti, ikbu fuq xi tridu, imma ikbu stejjer osra.